If I knew when I was young, I'd get too old. Well, here I am. Is it better? Kien l-ewwel artist Malti li daħal fiċ-charts mużikali Ingliżi. Żamxar il-Beatles milli jieħdu l-ewwel post fiċ-charts mużikali tal-Libanu dak iż-żmien il-kapitali Beirut kienet il-Mekka tad-divertiment b'għad ta' stabbilimenti tad-divertiment. John Lucas magħruf bħala Wooden Man kien jismu proprja Frank Agius u miet fl-età ta' 72 sena. John Lucas kien ilu jsilet marda kiefra u meta anke kien l-isptar kien jikteb il-kanzunetti. Is-suċċess internazzjonali fiċ-charts mużikali wasal bil-kanzunetta Can't Afford to Lose, miktuba minn Gary Benson. Lucas kien wiċċ familjari fuq One fuq diversi programmi fuq it-televiżjoni u saħansitra kien jippreżenta programm mużikali fuq One Radio. Fil-fatt dan l-artist kbir kien fuq One sa mit-twelid tal-istazzjon. Fl-2009 huwa kien beda bil-programm popolari Wooden Man's Jukebox fuq One Radio, programm li anke kien jixxandar fuq stazzjon tar-radju fir-Renju Unit. Fl-1993 huwa kien viċin li jirrappreżenta lil Malta fil-Eurovision Song Contest bid-duett ma' Marita fil-Malta Song Festival. Huwa kien kanta l-kanzunetta li kiteb hu stess, The Love We Share. L-istella tar-rock Malti Mark Storace kien kanta l-verżjoni tiegħu tal-kanzunetta Can't Afford to Lose bħala tislima lis-suċċessi ta' Lucas. B'sorpriża Lucas kien tela jkanta l-aħħar ftit versi tal-kanzunetta flimkien ma' Storace. Pierre Borch, il-preżentatur ta' One Radio li aktarx huwa l-aħħar wieħed l-intervista b'mod telefoniku lil Lucas, spjegalna kif l-artist Malti kellu qaċċa l-ħajja. Saħaq kif Lucas kellu għal-qalbu ħafna l-istazzjon One. John Lucas li nafu nofs ħajti 30 sena laqani Meo Red Sopardi dak iż-żmien kien kap tar-radju u qalli ħallaqak ma' personalità Maltija li tgħix l-Ingilterra li l-assir tafu ħajibqa' ħabib għal omrok u ħajibqa' jgħinek sal-aħħar fil-mużika. U hekku għaliex John Lucas kien ħobba ħafna r-radju tagħna. Baqa' sal-aħħar kull jum jibgħat li messaġġ, kull track li ndoq, kull diska ġdida li kien joħroġ li kien jibgħatha l-ewwel biex ndoqqu aħna l-ewwel fuq dan l-istazzjon. When a crash comes to our lives to bring us down and kill our highs. While the stuff just makes us cry. Fl-aħħar xhur il-marda bdiet taħkem iżjed lil dan il-xkant mużikali. Kien kiteb waħda mill-aħħar kanzunetti bl-isem ta' Done Fighting. Huwa kien għalhekk fl-intervista ma' Pierre Borch dwar kanzunetta oħra bl-isem ta' Destination Street, l-aħħar kanzunetta mill-pinna tiegħu. Well, basically, if you even the title, it's called Destination Street, which is where you end up, your destination. Illum lil John Lucas insellmulu wara l-wasal għall-aħħar vjaġġ tiegħu. Nirringrazzjawh tal-kontribut kbir mużikali u fuq kollox narfu li l-mużika tiegħu ma tmut qatt. I don't wanna fight no more when my biggest enemy is myself.